Xahar wara xahar u l-Gvern bħalli kieku qatt ma jitgħallem. Naraw proposti ta' proġetti b'uħud saħansitra jiġu żviluppati li qed jagħmlu tant ħsara lill-art Maltija. Rajna lil Malta timbela kollha mill-bini, rajna anke lil Għawdex li iktar ma jmur iktar qed iżid fil-bini u issa anke Kemuna qed tissemma bħala l-gżira li se tintmess. Fid-daw ta' dan is-Sindku Laburista tal-Qala Paul Buttigieg ikkritika lil gvern li jirrappreżenta tad-deċiżjonijiet ħżiena li kontinwament qed jieħu. U staqsa x'se jibqalu l-poplu Malti Wawċi e kif pajjiżna kollu qed jiġi rrovinat biex dawk tal-qalba iħaxnu bwiethom. Il-poplu Malti Wawċi x'se nibqalna? Fottejna l-Malta. Fottejnija iva. Issa ħafna Maltin qed jiġu Għawdex, qed jitfotta Għawdex, qed jiġi irrovinat. Issa ħanduru għal-Kemuna. Hekk l-poplu Kemuna kienet magħrufa għax tmur għall-Kwiet. Issa b'dan l-iżvilupp ħajjiġi għall-Kwiet, jew ħajgawdu l-poplu, jew ħajgawdu erba' min nies biex iħassnu bwuthom. Buttigieg saħaq kif il-familji Maltin Wawċin qed jilmentaw dwar l-iżviluppi massiċċi li qed jeqirdu lil pajjiżna, iżda dawn l-ilmenti waqgħu fuq idnejn torox. Il-Gvern Laburista kompletament jinjora l-poplu li tah il-fiduċja. Il-Gvern għalax ma rridx indaħal bil-provi għal-ħondoq biex insalvaw il-ħondoq. Jien għalfejn ġejta illum u sħabi hawnhekk li ġejna hawnhekk. Ġejna divertiment? Le, ġejna biex niddefendu lill-poplu Malti Wawċi kollu milli jibqa' jiġi stuprat. Aħna l-karba tagħna speċjalment l-irridu ġiet tal-poplu tiġi mismuha, biex jiġi mismuh il-risviluppatur minn ħajamil miljoni għaskapitu taż-żejt. Id-diskors jibes li kellu s-Sindku Laburista seħħ matul konferenza tal-aħbarijiet li saret minn diversi jaqdiet fid-daw ta' proposta għal proġett meqjus bħala villaġġ fil-Bajja ta' Santa Marija f'Kemuna. Laqdiet qalu kif il-proġett juri l-iżvilupp ta' lukanda u bungalows li se jkunu qed jilqgħu ma' 300 resident u ħaddiem ta' kuljum. Riżultat li l-gżira se titlef il-kwiet li hi magħrufa lija u tinsteraq mill-istat naturali tagħha. Proġett li se jkun qed joħloq ħafna problemi lill-gżira kif tispjegalna iktar membru ta' Moviment Graffiti Mary Clergat. Minn aspett ambjentali hemm ovvjament id-distruzzjoni ta' postijiet li bħalissa mhumiex mimsusa. Minn barra minn hekk minħabba li l-proġett huwa iktar massiġġ se jattira iktar nies anke minħabba l-inklużjoni ta' amenities fil-Bajt Santa Marija. It-traffic bħalissa m'hemm xejn, ovvjament bħalissa huwa kollox abbandonat. U allura l-impatt dejjem ħajżid milli hemm bħalissa, u ovvjament bħalissa huwa l-ideali, bħalissa l-affarijiet qed iħallu in-natura għaddejja fil-paċi tagħha. U mbagħad hemmhekk l-aspett ukoll soċjali li n-nies imorru Kemuna biex igawdu daqsxejn ta' kwiet. Intant il-kumpanija li qed tipproponi dan l-iżvilupp HV Hospitality ħarġet stqarrija tgħid li dan huwa proġett ta' żvilupp li jiffoka fuq il-bini mill-ġdid tal-lukanda u l-bungalows li ilhom jeżistu fuq Kemuna sa mis-snin 60 u li bħalissa jinsabu fi stat ta' telqa u abbandun. Il-kumpanija qalet li dan l-iżvilupp se jkun qed iġib iktar turiżmu sostenibbli tal-ogħla kwalità lejn pajjiżna wara li dan il-proġett ġie studjat b'reqqa tant li għadda minn proċess ta' skrutinju.